Meta fl-1977 sar l-istrike tat-tobba, Anthony Jaccarin kien professur tal-Farmacija u kap tad-Dipartiment tal-Farmaċija fl-Università ta' Malta. Dak iż-żmien il-Professur Jaccarin irreżenja mill-kariga tiegħu fl-Università u mar jaħdem barra. Meta 10 snin wara nbidel il-Gvern kien hemm ftehim mal-Assoċjazzjoni Maltija tat-Tobba biex tobba Maltin illi tilfu l-impjieg tagħhom minħabba l-istrajk jingħataw posthom lura. Mhux hekk ġar iżda fil-każ tal-Professur Jaccarin. Postu ħadu l-Professur Anthony Serracino Inglott. Il-qorti sabet li minkejja li jisem il-Professur Jaccarin kien fost il-lista ta' persuni illi kellhom jingħataw lura l-impjieg tagħhom dan ma sarx. Lista li l-qorti qalet li sparixxiet f'ċirkostanzi misterjużi. Il-qorti qalet ukoll il-Professur Jaccarin kien ingħata assigurazzjoni anke bil-fom mill-awtoritajiet ikkonċernati illi kien ser jingħata lura l-impjieg tiegħu. Il-qorti ddeċidiet li l-Professur Jaccarin ingħata trattament differenti minn kif ingħataw kollegi tiegħu. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qalet il-Professur Jaccarin sofra minn trauma psikoloġika u li kieku ingħata il-kariga kien idum jokkupa bejn Jannar 1988 u Settembru 1997. Għaldaqstant il-qorti ordnat li l-Professur Jaccarin jitħallas 250,000 euro f'danni.